Kull min għandu iktar minn 16-il sena lest tal-edukazzjoni obbligatorja u jaf jikkomunika bil-Malti u bl-Ingliż jista' japplika għal kors li se jibda dalwaqt biex isir carer. B'dan il-kors akkreditat li jsir b'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u r-Residenza St. Vincent de Paul, il-carers ikunu jistgħu jaħdmu fi kwalunkwe sptar jew qasam li jirrikjedi l-kura tal-carers anki fil-privat. Fiċ-ċentru fejn isir it-taħriġ f'St. Vincent iltqajna ma' waħda mill-infermieri li toffri t-taħriġ. Kimberly Sherry Borchmarks spjegat li l-kors jinkludi kemm teorija u prattika u mifrux fuq 17-il ġimgħa fuq bażi full-time. Hemm ukoll il-possibilità li jsir part-time f'perjodu ta' 40 ġimgħa. Qabel wieħed ma jmur fis-swali tingħata il-prattika simulata ġewwa training center St. Vincent biex bekk l-istudent ikun jaf x'inhu jistenna mill-iswali. Dawn huma każi case scenarios ngħidulhom aħna li normalment wieħed jista' jsibhom fis-swali. L-istudenti jkollhom esperjenza ta' prattika fl-iswali ta' St. Vincent taħt supervizjoni il-ħin kollu. F'dan il-kors eżempju jingħata il-first aid, eżempju pazjent ħassu ħażin wieħed għandu jagħmel, ovvjament dejjem niffollowjaw il-proċeduri u il-step by step eżatt kif wieħed għandu jagħmel. Fil-fatt, 7 ġimgħat minn dan il-kors huma dedikati għal prattika. Jekk tidħol inti fid-dinja tax-xogħol ma tkunx taf x'ħassib. Jiġifieri hija importanti li l-prattika qabel ma tidħol fid-dinja tax-xogħol. U hemm tkun igwidat sew minn professjonisti li jafu x'inhu ma jagħmlu, ikollok gwida tajba biex tagħmel xogħolok tajjeb u toffri kwalità ta' kura fl-aħħar mill-aħħar. L-applikazzjonijiet jibqgħu jintlaqgħu sal-20 ta' Settembru u kull applikant issirlu intervista qasira qabel jibda l-kors fis-26 ta' Settembru. Fil-ġimgħat li ġejjin ħajitqassam fuljett informattiv fid-djar u kull min jixtieq aktar informazzjoni jista' jċempel fuq in-numru 22912473 jew inkella jibgħat email fuq training-center.svp@gov.mt.